s-servizzi. Is-Segretarjat Parlamentari għal persuni b'diżabilità u anzjanità attiva nieda proġett pilota biex professjonisti jibdew morru fid-djar ta' anzjani tal-fuq minn 60 sena li għandhom problema ta' mobilità u ta' persuni b'diżabilità biex jieħdulhom kampjuni Tad-Demm. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Kap Eżekuttiv tad-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva, Renzo De Gabriele, qal li dan is-servizz se jibda jiġi offrut mill-Erbgħa li ġej lill-anzjani li jgħixu fil-lokalitajiet kbar ta' Birkirkara u l-Mosta. Preżentement dawn il-klijenti jew kienu jkollhom bżonn iġibu xi ħadd privat biex jista' joħdilhom id-demm, jew nkella b'diffikultajiet kbar kienu jkunu jridu ċertu tip ta' trasport apposta biex ikunu jistgħu jmorru ġo ċentri tas-saħħa jew l-isptar biex jista' jtoħdilhom id-demm. B'hekk issa ovvjament din il-problema soċjali li kien qegħdin jaffaċċjaw qed tiġi indirizzata x'issa ħajkunu jistgħu jittieħdulhom id-demm id-dar f'dawn il-każijiet fejn ikollhom dawn id-diffikultajiet. Is-Segretarju Parlamentari Anthony Aġuż De Celis spjega li wara li jittieħed il-kampjun Tad-Demm dan jitwassal fil-laboratorju tal-Isptar Mater Dei minn nies tal-Comcare f'coolers apposta. Iżid jgħid li r-riżultati jkunu aċċessibbli fuq is-sistema elettronika tal-MyHealth f'każ li l-klijent qiegħed fuq il-warfarina jirċievu wkoll ir-riżultat u d-doża id-dar. Ħanibdew dan il-proġett pilota f'żewġ tibliet kbar Birkirkara u l-Mosta, u allura wara li jkollna l-istudju li ħandumu 6 xhur noħduh Birkirkara u l-Mosta ħajkollna stampa nazzjonali kemm għandna bżonn biex dan il-servizz imorru fuq bażi nazzjonali, imma wara li nagħmlu din riċerka. Is-Segretarju Parlamentari qal li b'dan is-servizz il-Gvern ikun ta' spalla għal faxxa tas-soċjetà li bħalissa qiegħda tbati b'mod fiżiku u finanzjarju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.